Iva l-medja soċjali kien kambjament mill-laqwa għal-bniedem biex ikun jista' jeżerċita bis-serjetà il-dritt fundamentali tiegħu dik tal-libertà tal-espressjoni. Però dan meta jiġi użat kif għandu jkun. Meta nużawh biex nattakkaw il-familji, jiġifieri jiena m'għandi xejn kontra min jikkritika b'mod kostruttiv anke l-persuni pubbliċi għax fl-aħħar mill-aħħar dik hija d-demokrazija. Però meta nużaw il-kritika lil persuni pubbliċi mbagħad ninfexxu wkoll f'attakki personali u fuq il-familji, hemmhekk aħna nkunu qegħdin inkissru id-dritt fundamentali ta' kull persuna, anke ta' persuna pubblika li jkollha għandha dritt għall-privatezza u għall-familja. U allura hemmhekk iva qed innisslu mibeda qed innisslu kattiverija għaliex ikunu qed intellgħu ċerta temperatura li ma tiftiehx u qegħdin ninnutaw u jien ninnota il-mod ta' kif jiġu perpetwati ċertu tip ta' tagħjir u ċertu tip ta' jinngħidu anke bullying. U rajdu dan ngħidu u ħassejt li kelli nesprimi ruħu b'dan il-mod għaliex irridu nkunu aħna l-kbar biex nagħtu l-eżempju liż-żgħar. It-tfal tagħna diġà huma affettwati b'mod ħażin ħafna b'cyberbullying tagħhom. U jekk aħna lura l-kbar nipperpetwaw dan l-istil ta' kif nikkomunikaw bejnietna, allura aħna nkunu qed ninkoraġġixxu anke lil dawk li qed tfal użgħażagħ li qed jużaw cyberbullying kontra tfal użgħażagħ hemm bħalhom. U allura jiena għalhekk ħassejt irtiġa niġbed l-attenzjoni u tassew nappella lill-partiti politiċi tagħna biex ma jagħtux protezzjoni l-mod dirett u laqqas mod indirett. Biex ma lil min qed juża l-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali b'mod li mhux rispettuż, b'mod li mhux etiku, b'mod li jkisser id-dritt fundamentali ta' kull bniedem u bniedma, jiġifieri dritt tal-privatezza u dritt tal-familja. U allura wkoll nappella lil Maltin u l-Awċin daw kollha li jemmnu fl-għaqda bħala il-pedament biex nimxu l-qudiem biex ma jkunux huma wkoll parteċipi f'dan l-istil ta' kif nikkomunikaw. Tenfasizzaw tisħaq ukoll li hemm limiti etiċi għad-dritt tal-libertà tal-ħsieb u tal-espressjoni. X'inhu allura dawn il-limiti etiċi? Iva, hemm il-fatt li aħna għandna dritt fundamentali tal-espressjoni tiena, kull dritt li aħna nesprimu ruħna. Imma rridu nesprimu ruħna b'mod kostruttiv, b'mod li jkun rispettuż, mod li inti tagħti dinjità anke lill-argumenti tkun qed tagħmel, jiġifieri aħna għandna kull dritt anke f'demokrazija li aħna nikkritikaw lil xulxin. Però m'għandniex nikkritikaw il-persuna li lien minn dak li suppost nikkritikaw, jiġifieri persuna pubblika rridu nikkritikaw għax hekk titlob id-demokrazija minna. Però ma jfissirx li għandna xi dritt li aħna nikkritikaw il-familja jew nikkritikaw il-persuna fuq livell personali. Dawk hemmhekk inkunu qed inkissru d-drittijiet oħra fundamentali li huma tagħna wkoll, fis-sens li d-dritt għall-privatezza, d-dritt għall-familja huma drittijiet fundamentali wkoll tal-bniedem. Aċċennajt għaliha fuq il-ġenerazzjonijiet li għadhom tilgħin li se jitilgħu fil-futur, ir-riperkussjonijiet ta' dan kollu anke fuq dawn il-ġenerazzjonijiet għall-qudiem. L-għar eżempju possibbli nistgħu nagħtu legat mill-għar li nistgħu nħallu l-tfal tagħna. U dan l-appell tiegħi lill-Maltin u l-Awċin, konvinta aħna poplu nħobbu tfal tagħna, aħna konvinta li aħna poplu li nagħmlu minn kollox għal uliedna. U dan huwa parti mill-mod ta' kif irridu naħdmu biex uliedna ikollhom sens ta' well-being, sens ta' rispett, sens ta' tolleranza, sens ta' mħabba lejn xulxin. Għax dan huwa l-unika mod fid-dinja tal-lum biex nimxu l-qudiem u biex uliedna jimxu l-qudiem. L-aħħar ħaġa l-appell tiegħek mill-ġrid lill-partiti politiċi u l-entitajiet pubbliċi f'dan il-rapport. Il-partiti politiċi għandhom responsabilità. Għandhom responsabilità li nħaddmu d-demokrazija kif suppost. U allura nappellalhom biex ma jagħtux protezzjoni lil ħadd b'mod dirett u laqqas indirett li juża il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali b'mod li mhux etiku. Eċċellenza, nirringrazzjak ta' din l-intervista.